Għat-tieni sena konsekuttiva Malta ġiet l-ewwel fil-klassifika ilga Europe Rainbow Index. Dan ifisser li minn 49 pajjiż fil-Kunsill tal-Ewropa, pajjiżna meqjus l-aqwa fejn jidħlu policies u leġiżlazzjoni dwar LGBTIQ. Fl-hekk imsejħa Rainbow Map 2017, Malta sabet posta mill-ġdid fl-ewwel post bil-punteġġ ta' 88%, segwita fit-tieni post minn Norveġġja bi 78% u r-Renju Unit b'75%. Intant fl-aħħar postijiet kien hemm l-Armenja, ir-Russja u l-Azerbajġan, punteġġ ta' bejn 7 u 5%. Dan kollu kien ikkonfermat fi stqarrija ta' ILGA Europe fil-Jum Internazzjonali kontra l-Omofobija, it-Transfobija u l-Bifobija. Gebi Kalleja mill-Malta Gay Rights Movement innutat kif fl-2016 pajjiżna ipprojbixxa l-conversion therapy u għamel b'mod li l-ebda orjentazzjoni sesswali, identità tal-ġeneru jew espressjoni tal-ġeneru ma jitqiesu bħala marda. Barra minn hekk iddaħlet policy b'linji gwida għal persuni trans, gender variant u intersex fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Barra minn dan, is-soċjetà ċivili permezz ta' numru ta' qdiet mhux governattivi ħadmu biex tikber il-kuxjenza, jipprovdu taħriġ u jagħtu appoġġ lil persuni LGBTIQ u l-familji tagħhom. Filwaqt li rikonoxxiet il-progress miksub tenniet li għatfadal xi jsir fosthom fl-aċċess għas-saħħa. Dan tenniet f'servizzi sensittivi u speċifiċi, formularju għat-trattament tal-HIV aġġornat u aċċess għas-saħħa riproduttiva għal koppji tal-istess sess. Intant f'diskors ġenerali dwar din il-klassifika, ILGA Europe innutat kif il-progress fl-Ewropa dwar l-ugwaljanza baqa' jsir imma mhux bil-pass mixtieq. U għaldaqstant l-Ewropa għandha bżonn iktar kuraġġ li twassal il-bidliet meħtieġa biex tiżgura l-ugwaljanza u ma tirriskjax li dak miksub jintilef.